104 immigrant temmew b'suċċess l-ewwel stadju tal-kors tal-integrazzjoni li jinkludi il-lingwa u l-kultura Maltija. Fil-grawazzjoni li saret t-Tnejn fil-għaxija fil-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, l-MCAST, One News tkellem ma' Sister Deborah, immigranta mill-Ghana li ilha tgħix Malta dawn l-aħħar snin. Qalet li l-lingwa Maltija mhijiex daqshekk faċli biex titgħallimha, iżda talmet ħafna dwar kif inhu l-istil ta' ħajja tagħna, it-tradizzjonijiet, l-ikel Malti u ma naqsitx ukoll milli tlisninna żewġ kelmiet li talmet tajt bil-sinna. To know what Maltese like to do, what Maltese culture is, and what Maltese way of accepting people or hospitality, I will put it that way. And it was really impressive for us because we are foreigners and sometimes we feel they discriminate, but because we don't understand them, that is why we think like that. So it was nice. And for the language, I would say Maltese is not easy to learn. Bonjour, kifint. Il-koordinatur ta' dan il-programm li qed jiġi implementat mid-Direttorat tal-Integrazzjoni u Drittijiet tal-Bniedem Aktar qal li dan il-kors qed ikun tajnuna kbira għal barranin biex jiksbu għarfien tal-Malti u jsiru jafu aktar dwar il-kultura ta' pajjiżna. Dawn huwa it-tieni grupp li qed jiggradwa u allura huwa ta' sodisfazzjon kbir li naraw li anke jekk għadna kif bdejna inqas minn sena ilu diġà numru sabiħ ta' persuni li ġew f'pajjiżna minn barra biex jgħixu jaħdmu hawn li jixtiequ jkabbru l-ħiliet tagħhom fil-lingwa Maltija. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Lewis saħaq dwar l-importanza li l-barranin jieħdu korsijiet simili bil-għan li ma jsibuwix diffiċli jintegraw mal-Maltin, kemm fil-lingwa kif ukoll fl-istil tal-ħajja. Fil-waqt li qassam iċ-ċertifikati lil dawn l-immigranti, il-Ministru ħeġġiġhom biex ikomplu jistudjaw u japplikaw għat-tieni stadju ta' dan il-kors. U għażiet jgħid li l-preżenza tiegħu għal din iċ-ċerimonja hi xhieda tal-impenn tal-Gvern lejn soċjetà aktar inklusiva. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq Għan permezz ta' One Play.